I, Donald John Trump, do solemnly swear that I will faithfully execute the office of President of the United States the office of President of the United States and will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. So help me God. Donald John Trump huwa s-47 President tal-Istati Uniti. Qabel Trump l-ġurament J.D. Vance bħala Viċi President fl-età ta' 40 sena. Huwa wieħed mill-iżgħar persuni f'din il-kariga. So help me God. Congratulations, Mr. Fid-diskors inawgurali tiegħu Donald Trump qal li l-era tad-deheb għall-Amerika bdiet issa u millum il-qudiem il-pajjiż se jiffjorixxi u jkun rispettat mad-dinja kollha. Wieħed li bħala President se jpoġġi lill-Amerika l-ewwel. Tkellem dwar l-uragan f'North Carolina u n-nirien f'Los Angeles qal li s-sistema ħażina tas-saħħa u dik tal-edukazzjoni li tgħallem lill-istudenti li jistħu minnhom infushom se jinbidlu. Għamel referenza wkoll fuq l-attentat fuq ħajtu fil-kampanja elettorali u qal li salva biex jerġa' jagħmel lill-Amerika kbira. Sejjaħ l-20 ta' Jannar 2025 bħala jum il-liberazzjoni. Tkellem fid-dettall dwar l-ordnijiet eżekuttivi semma fost oħrajn li se jiddikjara emerġenza nazzjonali fil-frontiera bejn l-Istati Uniti u l-Messiku. Deċiżjoni li ntlaqet b'ċabċib minn dawk preżenti għalli se jindirizza l-inflazzjoni. Fost oħrajn wiet li pajjiżu se jkun sinjur mill-ġdid li se tintemm iċ-ċensura tal-Gvern u li jerġa' jkun hemm il-libertà tal-espressjoni fl-Istati Uniti. Millum għal Trump fil-politika uffiċjali tal-Gvern tal-Istati Uniti hemm biss żewġ sessi, irġiel u nisa. Qal li s-suċċess tal-amministrazzjoni tiegħu mhux se tkun imkejla bil-battalji li tirbaħ imma wkoll bil-gwerer li temm u aktar importanti l-gwerer li qatt ma tidħol fihom. Trump qal li jrid ikun il-persuna li ġġib il-paċi. Donald Trump esprima tama li fuq Mars tittajjar il-bandiera Amerikana. Fi kliemu il-pajjiż huwa aktar ambizzjuż u li m'hemm l-ebda nazzjon bħalu. L-Amerikani qal huma esploraturi, bennejja, intraprendituri u pjonieri. Temm id-diskors tiegħu jgħid li l-pajjiż se jkun rispettat u ammirat. Iċ-ċerimonja inawgurali li tradizzjonalment issir barra l-Capitol din id-darba saret fuq ġewwa minħabba temperaturi kesħin ħafna li niżlu taħt 13 grad Celsius. Fost il-mistednin ċ-ċerimonja, id-deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borch. Aktar qabel, Donald Trump u martu Melania attendew ċelebrazzjoni fil-Knisja Episkopali ta' San Juan f'Washington. Il-President Joe Biden u martu Jill laqgħu lil Donald Trump u Melania fil-White House għat-te laqgħa tradizzjonali qabel iċ-ċerimonja tal-inawgurazzjoni. Biden laqa lill-President elett bil-frażi Merħba d-dar.